Il-Gvern nieda konsultazzjoni pubblika ta' 8 ġimgħat dwar il-prevenzjoni tas-suwiċidji f'Malta. L-Istrateġija Nazzjonali għall Prevenzjoni tas-Suwiċidju f'Malta qed tipproponi għadd ta' inizjattivi li jindirizzaw is-suwiċidju b'mod dirett u oħrajn li jippromovu s-saħħa mentali fost oħrajn. Ma' TVM News il-konsulent tas-saħħa pubblika li ħadmet fuq dan id-dokument, id-Dr. Antonella Sammut, qalet li riċerkaturi li r-rata ta' suwiċidji jogħla fl-irġiel milli fin-nisa. L-iktar nies friskju huma l-irġiel li għandhom bejn 30 u 60 sena li huma jew separati jew divorzjati u huma unemployed jew pensjonanti. Wara konsultazzjonijiet ma' aktar minn 40 entità, ir-riżulta li l-isforz sewlieni biex jonqsu s-suwiċidji għandu jkun biex tonqos l-istigma s-saħħa mentali. Irridu nżidu l-arfin fuq il-saħħa mentali u ħallin in-nies u anki ngħidu li hemm l-għajnuna, ħalli n-nies ikunu jistgħu jaċċessaw dik l-għajnuna fil-ħin. Għandna ir-riżorsi, għandna l-ispeċjalisti li qegħdin hemm biex jgħinu n-nies. Il-Ministru għas-Saħħa ġewwa Jannabela sejjaħ din l-istrateġija bħala inizjattiva kruċjali. Intqal li kull sena s-suwiċidji fid-dinja jieħdu l-ħajja ta' aktar minn 700,000 ruħ. Mill-istrateġija joħroġ li f'Malta u Għawdex is-suwiċidju għandu inċidenza żgħira ħafna. L-appell tal-Ministru Abela madankollu u l-saħħa mentali tirċievi l-istess importanza ta' dik fiżika li jingħata aktar taħriġ biex il-poplu jwieġeb għal sinjali ta' mġiba suwiċidali u li jinħoloq ambjent ta' appoġġ qabel ma jkun tard wisq. Il-Ministru Abela qal li s-servizzi tas-saħħa mentali inkluż il-helpline 1579 jibqgħu kruċjali. Alla volja il-Gvern konxju li r-rata ta' suwiċidju f'Malta u f'Għawdex hija fost l-inqas fid-dinja, aħna xorta naħsbu li kull mowt mis-suwiċidju hija traġedja. Allura il-Gvern impenjat li jagħmel dak kollu possibbli biex anke dan il-ftit imwiet li għandna kemm jista' jkun ma jiġrux. Aħna dak irridu, u għalhekk il-Gvern ċentrali hija tfintiża mal-Gvern lokali biex dawn it-tip ta' servizzi inkomplu nżiduhom u nsaħħuhom fil-komunità. L-istrateġija li l-ewwel tax-xorta tagħha infassla biex tiġi implementata fil-5 snin li ġejjin.